It-tokki ta' nofs il-lejl fil-31 ta' Diċembru li għadda għal ħafna fissru l-bidu tas-sena l-ġdida. Madankollu, fil-Park tal-Annimali l-Arka ta' Noe, l-atmosfera kienet kemm xejn differenti, hekk kif it-tigra mlaqma Magda wara ftit iktar minn 120 ġurnata tqila weldet 5 tifrieħ. Is-sit tal-park Anton Kutajjar spjegalna li 2 minn dawn it-tigri huma differenti minn dawk li naraw is-soltu, hekk kif waħda ħarġet lewn id-deb u l-oħra bajda, kuluri tal-pil pjuttost rari. Konna qed nistennew li ħajkonna l-bojot, warrejt konna nafu, konna qed nistennew għal Magda, tatna rigal x'tatuna fl-ewwel tas-sena, tatna rigal ħafna sabiħ, imma li tatna wieħed gold mbagħad tatna xi ħaġa kbira. Il-bojot nikkalkulaw li hawn inqas minn 100 fid-dinja, imma l-golden hawn inqas minn 30 mbagħad. U ġol Ewropa hawn 4. F'dawra mal-park, innutajna qatt kbir ta' annimali, batt minnhom eżotiċi fosthom zebri, xadini, ċrief u alpakas. Madankollu, għal Anton it-tigri huma xi ħaġa speċjali. Spjegalna x'ferħ iħoss meta mitwelit jaraħħa tikber u tiżviluppa. It-tigri ħafna minnhom ma jżommuhomx il-frieħ, allura jkollna irrabbuhom aħna bil-bottles, inġeluhom jagħmlu toilet, allura mbagħad jiġu ħafna friendly magħna. Anton qal li biex trabbi dawn l-ammont ta' annimali eżotiċi trid tieħu għadd ta' miżuri tas-sigurtà biex filwaqt li l-annimali jkollhom l-aqwa kondizzjonijiet possibbli dejjem tassigura li ma jinqala l-ebda inċident. Fost l-oħrajn, fil-park hemm matt ta' sniter tal-loppju li kapaċi jiraqdu lil xi annimal fl-eventwalità li jaħrab. Madankollu, spjega li dawn is-sniter qatt ma kellu bżonnhom minħabba li dejjem jiġi assigurat li l-gaġeġ ikunu msakra kif suppost. Dan biex fuq kollox tkun assigurata s-sigurtà ta' min iżur dan il-post sabiex l-esperjenza tkun waħda mill-isbaħ.